Il-ħaddiema tad-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista jistħoq ilhom l-ogħla rispett u gratitudni għax-xogħol kbir li jagħmlu s-sena kollha u nitlobhom skuża f'isem min ma jafx bis-sagrifiċċji li jagħmlu u ma japprezzhomx biżżejjed. Dan qalu Adrian Delija, kandidata għall-elezzjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista wara żjara li għamel fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista u ltaqa' ma' numru kbir ta' ħaddiema kemm ta' Media.Link Communications kif ukoll tal-partit. Fil-laqgħa tal-ħaddiema tad-Dar Ċentrali Adrian Delija sema l-problemi li jħabbtu wiċċhom magħhom l-impjegati li iżjed minħabba n-nuqqas ta' riżorsi u l-bżonn ta' iżjed investiment. Ma jpretendu xejn speċjali mill-partit għajr li jsibu rikonoxximent mill-kap u l-ogħla uffiċjali għas-sagrifiċċji li jagħmlu sostna Adrian Delija li stqalli l-impressjoni li wieħed jieħu hu li minkejja li qegħdin fuq ġewwa ħafna drabi dawn in-nies huma fost tal-aħħar li jsiru jafu x'qed jiġri. Il-mod ġdid li rridu mmexxu bih u li nibnu struttura b'saħħitha fuq il-ħidma kbira ta' dawn in-nies flimkien mal-kumitati u l-ferat tagħna ma nistgħux nappellaw għan-nies minn barra jekk dawk ta' ġewwa mhumiex kuntenti għal Adrian Delija. U fakkar li l-ewwel setta proposti li ħabbar kemm ilu li tefa' n-nomina tiegħu għall-kap tal-Partit Nazzjonalista kienu propju biex tissaħħaħ il-midja tal-partit u ssir vjabbli fi 3 snin. Tkellem ukoll dwar il-ħolqien ta' think tank biex l-Għażad ikun verament ċentru ta' ħsieb politiku minn fejn jibdew l-idejat li jaslu fuq il-mejda tal-Partit Nazzjonalista biex idawwarhom f'politika għan-nies. Fit-tul li kellu madwar id-Dar Ċentrali Adrian Delija kellu wkoll l-opportunità jġeddet il-memorji meta hu kien wieħed mill-ġurnalisti u xandara ta' Radio 101 mal-li fetaħ l-istazzjon.